Rappreżentanti minn 20 għaqda mhux governattiva u tal-akbar 15-il kumpanija tal-gaming f'pajjiżna laqgħu b'mod pożittiv il-proposti mħabbra fil-White Paper dwar is-suq tal-kiri. F'laqgħa mas-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes, laqdiet mhux governattivi ppreżentaw id-dokument bit-titlu Pass Pożittiv b'reazzjoni għal White Paper dwar is-suq tal-kera. Andre Kallus mill-Moviment Graffiti qal id-dokument jipproponi li l-kirijiet ma jkunux anqas minn 3 snin waqt li jingħataw inċentivi fiskali għal dawk li jiddeċiedu li jikru fit-tul. Dan flimkien ma' proposta li kuntratti għall-inkwilin ma jkunux inqas minn 3 snin u li jkun hemm aktar inċentivi fiskali għas-sidin li jikru r-residenti tagħhom b'kuntratti fit-tul. Żied jgħid li laqdiet qegħdin jipproponu wkoll li l-kirja marbuta ma' kuntratt ġdid jew imġedded ma tiżdidx biktar minn 10% tal-kuntratt preċedenti. Ir-reazzjoni hija waħda pożittiva x'dan huwa dokument serju l-ewwel darba tiġi rikonoxxut li s-suq tal-kera hemm bżonn ikun hemm ir-regoli fih u ġifieri nemmnu li dan jirrikonoxxih assolutament. Aħna qed waħda mis-suġġerimenti li qed inresqu hija li kirjiet għar-residenza ma jkunux inqas minn 3 snin. F'laqgħa separata ma' rappreżentanti tal-akbar 15-il kumpanija tal-gaming f'pajjiżna, iċ-Chairman tan-Netwerk Ewropew tal-iGaming, Enrico Bradamante, faħħar ix-xogħol li sar fuq il-White Paper. The white paper is an excellent first step, and we're very pleased as an iGaming industry that we are part of this consultation. We as a gaming industry would like to see a stronger buy-in is on the control of the rental prices themselves. That's the one area that is going to make a very big difference. Is-Sur Bradamante tenna li l-kirjiet eċċessivi mill-privat jistgħu naqsu mill-kompetittività ta' Malta fis-settur tal-gaming. Żied li l-prezzijiet tal-kirjiet għandhom jintrabtu ma' indiċi marbuta mas-salarji aktar milli mal-prezz tal-proprjetà. B'reazzjoni, is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes laqa l-proposti mill-laqdiet u qal li l-Gvern għaddej b'diskussjoni wiesa qabel imur bliġi fil-Parlament, waqt li tenna li l-Gvern m'għandux jindaħal fil-prezzijiet tal-kirjiet. Il-mod pożittiv kif laqgħu din ir-riforma din il-White Paper u l-viżjoni li għandu jkollu l-Gvern għal-qasam tal-housing tindika b'mod ċar li kemm il-Gvern bħala Stat u anke ħafna mill-laqdiet jixtiequ li jkollna regolarizzazzjoni li tindirizza ħafna mill-issues li hemm marbuta mas-suq tal-kiri. Is-Segretarju Parlamentari tenna li permezz ta' dawn il-konsultazzjonijiet ħareġ ukoll impenn qawwi favur inizjattiva tal-Gvern li bisħaf mal-privati wettaq proġetti ġodda fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Dan bilan li jkun hemm numru kbir ta' appartamenti li jinkrew bi prezzijiet affordabbli.